Istorja tmur billi kienu qed jibnu ħdejkom mhux qed iwaqqgħu. Iġalfu taħdej il-mama. Aha. U kienu ilhom naqra bil-konsenturi bis-salat. Bizdi kien li inżil tant il-mama bħal sortu jien fil-ħodu kon ninżel kuljum. U jienu diħla nsib li kien hemm it-trabi. Dejt tara trabi. Dejt nara kien hemm il-ħajt maqtuħ mill-laft. Mort uħriġt barra jien u waqqaft kien hemm tal-gaffa qed jaħdem għatlu iqaf naqra mix-xogħol u jidħol ara xaw ġewwa. Ġi għalli ġara, għattu inti jara xaw. Għalli għalli veru. Għattu mut ċemper il-perit, għalli lejina mux il-perit, għallina l-kontrattur. Ta' fuqi, għallu inti ċemper il-perit. Tu ċempirtlu, għatlu waqqaft il-bennej, għattu sekk ma jimputa xej jattawar xqed isiraw. Għattu għawr sara, għalli ħessa niġi. U da ma ġiex. Għattu mbat raġa għalli għani marru dal-mera niklu. Għalli mbat neġaw nizru. Il-mami laħħal il-bakel mitli kienet. Għalli mu l-islamija, għalli ma tarax. Għalli taqla xinkwit, għalli fuqek, għalli mu, għalli sa' kif iġi il-perit, inċempillek. Inti tiġi huwa u hu Paul ukoll, kontu d-dar. Konna d-dar, U f'daqqa waħda kontu bil-qeda, il-mami kienet qed tikol ma tsiju xe. Ti kont qiegħed tippassiġġa. Kont qed inkellem. Ok. U f'daqqa waħda rajtu ftit trap nieżel. Tfaqqih ta' trap u biċċiet ta' ġebel żgħar niżlin minn turretta ma nafx minn fejn kienu niżlin. U f'daqqa waħda? F'daqqa waħda għattilhom aħjar noħorġu barra minn hawn. Barra l-mami sakemm daret mal-mejda u ġiet forsi daqshekk il-bot minni lesta biex timxi l-barra. U f'daqqa waħda il-ħajt niżel sripek u sploda kollox il-barra. Waqgħu żewġ solari. Nofsdar, ġi solari ta' Nofsdar, qed naraw. Nofsdar. Nofsdar. U rodmot lill-ommo. Lill-ommi u li minnaw jina minnaw l-isfel ġifieri intradamt, kont laki. Inti kont mirdum. Mirdum minnaw l-isfel jina kont. U kont qed tara lill-mami? Le, kull ma der mill-mami l-arqub. L-arqub. Għax il-mami fil-li qiegħda ħdejjek u meta splodit il-barra niżlet nofs l-art ukoll. Vidi, radama kompletament. Daqshekk il-ħil. L-arqub tal-mami kien jidher daqshekk. U mbagħad Mortu l-isptar u mietet il-mami.